ħabret il-mowt tal-ex xandar fuq One Radio il-professur Charles E. Zammit huwa ippreżenta għal aktar minn 10 snin fuq ir-radju tal-Istazzjon One. Dwar Zammit kellimna ma' xandar veteran Rejat Soppardi li tkellem nostalġija dwar iż-żmien meta kien jippreżenta miegħu. Wieħed mill-ewwel għallima tal-mużika, partikolarment it-terapija tal-mużika f'dak għandu xaqsam mas-saħħa, u kien iwassal programmi fuq One Radio għal snin sħaħ beda fl-1994 u baqa' dejsa l-2006, programmi li kienu jxandru wara nofsinhar daqqa tlieta daqqa l-erba' u kienu programmi mhux biss li waslu informazzjoni dwar il-mużika klassika ma wkoll programmi li permezz tagħhom wieħed jitgħallem kif għandu jirilassa u anke wkoll jisib fejqan għal ċertu problemi ta' mart għax kien hemm it-terapija bil-mużika. Il-professur Zammit li kien Ħamrunis studja il-pjano u t-teorija tal-mużika fost oħrajn u kien ukoll għallim tal-mużika. Huwa kien surmas tas-Soċjetà Filarmonika l-Unjoni ta' Ħalluqa bejn l-1979 u l-2010.